Hawnhekk jiena u John ħani kalli nisimgħukom kanzunetta illi milux semmejnija u bdejna sejrinek, kienu flimkien daw iġvera. U llum ħawaslu ilkom permess tal-vuċijiet sbieħ ta' Andrew u ta' Marija għalikom L-Imhabba. Fittix torri filosfi u poeti biex mistoqsija li l-om stasejt. Xini l-imħabba kbira ta' zaza, din it-tweġiba f'qalbi ħassejt. L-imħabbi baċo beso kisse, ħaġa li l-qalbek tmissu li sejħula kiss. L-imħabbi bewsa ħelwa sokkor, li jimbuttaw il-xoftejn waqt li jina l-qolajnejn u waqt li l-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar. L-imħabbi baċo beso kisse, ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbi bewsa ħelwa sokkor, li jimbuttaw il-xoftejn waqt li jina l-qolajnejn. Mor sibti freaks, Hells Angels u l-hippies u l-mistoqsija li l-om tennejt. L-istess tweġiba dejjem ħadd minnhom u fl-abet klim dawn kollha jinġejt. L-imħabbi baċo beso kisse, ħaġa li l-qalbek tmissu li sejħula kiss. L-imħabbi bewsa ħelwa sokkor, li jimbuttaw il-xoftejn waqt li jina l-qolajnejn u waqt li l-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar. L-imħabbi baċo beso kisse, ħaġa li l-qalbek tmissu li sejħula kiss. L-imħabbi bewsa ħelwa sokkor, li jimbuttaw il-xoftejn waqt li jina l-qolajnejn. Kemm Italjani u kemm l-Ispanjoli, il-Ġermaniżi, Ingliżi u Maltin, stasejthom kollha x'jifhmu bl-imħabba u t-tweġiba tagħhom din. L-imħabbi baċo bewsa u kiss. Proset! Isni xħalinu Joseph. Proset, eh? Kemmi brava? Hawnhekk kien Grazie, thank you Marija. ta' John għaddej jidawwar. Da se jilħaq xejdulu mhux dak li qod iħallat it-tomit differenti xejdulu mhux alchemist għandu isem simili ħafna. Ġol bar ġifiri. Mhux ġal-bar, le. Għandu isem. Għandu isem. Nista' nipprova niftakar sal-aħħar tal-programm. Imma